94% tal-Maltin iqisu l-kura tas-saħħa f'pajjiżna bħala waħda tajba. Dan irriżulta minn stħarriġ li sar mill-Eurobarometer dwar il-kwalità tal-kura tas-saħħa fil-pajjiżi membri tal-Unjoni Ewropea. Il-maġġoranza tal-poplu Malti huwa tal-fehma li biex f'pajjiżna jkollna kwalità għolja fis-settur tal-kura tas-saħħa jeħtieġ ħaddiema fis-settur mediku li jkunu mħarġa sew. L-indafa f'postijiet tal-kura tas-saħħa u r-rispett lejn id-dinjità tal-pazjent ukoll huma importanti ħafna għal Maltin. Il-Maltin jirrikorru l-aktar lejn it-tabib personali jew tal-familja tagħhom meta jiġu biex jieħdu parir u jiksbu informazzjoni dwar il-kwalità tal-kura tas-saħħa f'pajjiżna. L-istħarriġ staqsa jekk min kien qiegħed iwieġeb jew xi ħadd mill-familja tiegħu esperjenzaw xi inċident sfortunat meta kienu qed jirċievu l-kura bħal żball jew infezzjoni. Kienu 19% tal-Maltin li qalu li fl-2013 insertaw sitwazzjoni simili. Tnaqqis ta' 4% meta mqabbel mal-istess tħarriġ li sar fl-2009.